Waqt seduta fil-Parlament, Gafà kiseb l-approvazzjoni biex ikun il-Kummissarju tal-Pulizija ġdid. L-approvazzjoni ingħatat wara domandi li saru mill-Kumitat Parlamentari tal-Ħatriet Pubbliċi u li ġew preżentati lil Gafà bil-miktub qabel resaq quddiem l-istess kumitat u allura kien diġà preparat. Imbagħad fis-seduta nnifisha kien hemm numru ta' mistoqsijiet li żgur ma ħadux il-forma ta' grilling bħalma jsir fl-istituzzjonijiet Ewropej. L-ittra tal-approvazzjoni tiegħu mill-Kumitat kienet diġà lesta minn qabel. Fil-Kumitat ma saret l-ebda mistoqsija jew riferenza dwar kif il-Korp tal-Pulizija se jinvestiga l-korruzzjoni istituzzjonalizzata li qed issir taħt dan il-Gvern u dwar ir-rapporti ta' rabtiet bejn il-politiċi u l-kriminalità. Il-membri tal-Partit Nazzjonalista ma pparteċipawx dak li sejħu ta' parsi proċess ta' għażla, aktar u aktar wara li sar magħruf li dan il-Kummissarju se jkun fuq probation li fi kliem sempliċi jfisser li jażlu u jtajru il-Prim Ministru meta jrid. Gafà li preżentement iservi bħala CEO tal-Korp mistenni jkun konfermat bħala s-seba' Kummissarju tal-Pulizija f'7 snin minn kemm ilu il-Labor fil-Gvern. Gafà ilu fil-Korp mill-2003 u qal li jħoss sens ta' dover lejn il-pajjiż u stqar li l-missjoni prinċipali tiegħu se tkun li jipprevjeni il-kriminalità.